On the Road qed jiġi mwassal lilkom bil-kollaborazzjoni ta' Exines, Cookie Team, Virtu Ferries, Gemini Hair and Beauty Salon, Centro Moda, RM Designs, Securich, Source R Automotive. Lura t-tieni parti tagħna on the road xtaqt infakkarkom fl-email l-adress tagħna li qegħdin taraw miktub hemm taħt li huwa ontheroad@one.com.mt. Jekk tridu tibgħatulna jew tgħaddulna xi suġġerimenti mhux l-ewwel darba li nirċievu wara l-programm nieħu gost li nkun nista' nirrispondikom. Ejja ngħaddu t-tieni u l-aħħar parti tagħna on the road. Lura l-parti tagħna parti li se tibda tkun interessanti magħna, il-ħabib tagħna Jason Cini li mhux l-ewwel darba li kien magħna fil-programmi ilu ftit, imma nieħu gost li jerġa' magħna aħna ngħidu welcome aboard u perswas li Jason żgur se jieħu gost. Kan għamlu features dwar forsi parts ta' magni, modified, il-karozzi. Illum ishom qed jinbidlu l-idejat dejjem minn ġenerazzjoni għal oħra u il-karozzi saru iktar jiffukaw fuq it-tindif, polishing u naturalment iktar affarijiet id-detaljati. X'inhu eżatt jissejjaħ illum għadu jissejjaħ polishing jew xi ħaġa? Ifhimni xorta jissejjaħ bħala polishing. Il-ġurnata tal-lum forsi għandu kelma differenti li ngħidulu detailing. Issa ovvjament detailing. Ismu miegħu. Ismu miegħu, eżatt. Imma detailing jista' jkun eżempju letteralment fuq il-karozza kollha, interior, exterior, under arches, eċetera, eċetera, u l-maġġor parti tiegħu huwa il-paint correction li tagħmel il-polish tagħmlu bid-dettall, jiġi paint correction għandek stages differenti, ovvjament skont il-karozza, skont il-brand tal-karozza. Ġifieri qed nimmaġna hemm ħafna prodotti differenti. Quantitajiet xi kemm hemm pereżempju. Ifhimni. Mhux bħala prodott, bħala pereżempju tipi ta' polishes u l-affarijiet. Tip ta' polish, eżempju, ovvjament kol brand hija differenti għax hawn ħafna brands fis-suq. Imma jekk eżempju titkellem jiena brand li tispeċjalizza fuq polish, jaf ikoll eżempju 15-il polish differenti. Ikollok cuts differenti, eżempju. Li jien narhom ħafna. Fimni, maġġor parti hawn min juża ħafna tipi differenti għax għandek eżempju polish ħġieġ, għandek polish għal-roti, għandek polish għal-żeba, stages differenti, għandek affarijiet wara l-polish, ranges differenti u stages differenti għal-polish. Xort għadna ngħidulu polish, imma ovvjament bizmin l-affarijiet jinbidlu u l-ġurnata tal-lum ngħidulu paint correction detailing. Jace, qabel ma tibda ma nistax ma nirreferix għal dil-vettura kemm hija sabiħa, b'xinija u impressjonajtni li tal-għandha. Ejwa, karozza Honda NSX għandha 30 sena, fil-fatt hija classic issa, u għal-azmilla għandha l-karozza għadha sabiħa bħala dera u għadha sabiħa bħala karozza. Imma l-lum ġurnata għadha toħroġ forsi moderna? Mhux eżatti da żmien, imma ħarġet mudell iktar riċenti, l-NSX. Presso poco qed ngħidu jisu bdiet toħroġ 5 snin ilu, presso poco 6 snin ilu. Però din għandha 30. Din għandha 30 sena, imma bejdi u li ħarġet issa kull hemm modell wieħed li kull kellu ħafna affarijiet differenti, imma partikolarment pal-estetika kellha l-headlights li ma kunux pop-up, kienu just headlights u ma fil-post. Kellha ovvjament naqra żgħira differenti madwar il-karozza. Naf li dilettant x'magna għandha? Għandha 3 liter VTEC. Aspirated. U se jsir issa hawnhekk? Di l-karozza tidher diġà bħala body jidher. Le, bħala body tajjeb. Kol manda di dil-karozza għaddiet through paint, skużi mhux paint, decontamination, paint decontamination, tajni għal-clay bar, preppjajni kollha l-karozza. Għax ovvjament l-ewwel ma sax taqbad karozza taqbad tippolixja. Ovvjament tneħħilha decontamination, tagħmilha x-xogħol tal-clay bar biex iġġib il-body. Jitkellem tqila li jessa naraw mill-proċess meta tibda tagħmel dal-affarijiet. Biex iġġib il-body kemm jista' jkun smooth u nadif minn affarijiet li se għaddiet madwar iż-żmien il-karozza. Alright, l-ewwel xogħol li ħadd tagħmel, imbagħad tibda jispjegalna bil-mod. Ejwa. L-ewwel li ħanaraw hija il-karozza diġà għamilnilha xi partijiet biex inkunu nafu li ma stages irridu nużaw bħala polish. Il-karozza bħala żeba hija tajba ħafna għalkemm ovvjament għandha żmien tagħha.
normalment għandek tibda minn 3 stages, għandek il-heavy cut, il-medium u il-refine. Dit tip ta' karozza bil-żabala għandha nużaw medium cut u refine, għax memx li daqsek għandna l-fej namlu neħu jisu żaba antika, tifhem, għalkemm inti meta inti tkun qed tippolixja tneħħi vera microns żgħar ta' żeba, għax hawn min forsi jaħseb li meta tippolixja tneħħi lega kbira, mhuwiex il-każ. Tifhem huwa li inti li jkun jiġri kollha swirl marks jgħidulhom ikollhom grif irqiq ħafna li ma jinħassux u ma jidhru, speċjalment jekk titfaddaw l fuqhom. Inti x-xogħol huwa li tibda tneħħi dak biex ovvjament. Aħna dik kienet ir-raġuni li tfajna ħafna dawl biex fil-fatt l-istudju għalhekk qiegħed ħafna dawl biex ovvjament forsi tgħidlu sfortunatament, imma fortunatament biex id-difetti narawhom kemm jista' jkun malaj. Jason, ħallik tibda l-ewwel parti. Grazzi. L-aħħar parti tal-programm dejjem mal-ħabib tiegħek Gordon dejjem bid-tbissiem għax aħna kun qegħdin niċċataw xi ftit qabel il-programm. Huwa importanti jew li titbissem, però hija interessanti l-affarijiet li ġibilna mod partikolarment tal-lum niftakar li konna minna xi ħaġa ma ninsa kemm kienet sofistikata dak iż-żmien u kemm saret naħseb sofistikati iżjed. L-lum ġibtilkom Bluetooth communication li taqbad ma' helmet u kif għadt inti Pier li tajjeb illum 4 tim oħra ma jeqpax għax teknoloġija dejjem tavvanza u llum għandna jisu l-aħħar range li ħarġet fis-suq. Nibdew l-aktar waħda sempliċi bażika. Eżatt. Ifhimni l-iktar waħda bażika hija din. Mela, biex ngħidilkom hemm żewġ tipi ta' Bluetooth. Hemm waħda li inti tista' tixtri mingħand il-manufacturer tal-helmet. Mela kull helmet għandha da żmien il-Bluetooth communication. Il-helmet ikollha it-toqob għalija u jkollha fil-ġnub tal-helmets il-post fejn jidħlu il-headphones u anke toqba biex ikollok l-on and off button minn barra. Però dik taqbel għal dik il-helmet biss. Jekk inti tibdel il-helmet ma tistax taqbad il-Bluetooth tagħha u twaħħalha fuq oħra. Ifhimni hawn xi ħaġa iktar universal li palma dawn jaqbdu man-naħa ta' barra tal-helmet. Issa, il-helmets normalment xorta jkollhom it-toqob fejn jidħlu il-headphones, però din id-darba trid tagħmilhom inti. Fil-fatt, ma dawn jiġi pakkett bħal dan ikun fih il-microphone, kollu żewġ tipi ta' microphone, waħda għal half face li kollha ħanejtek dik l-arm u l-headphone il-microphone qudiemek. Jew inkella ikollok il-microphone li teħel mal-full face helmet man-naħa ta' ġewwa. Tipu li nużaw aħna żgħirek. Eżatt, ekku. Issa min-naħa ta' barra kull ma jkollok il-modjul teħel bil-velcro u tkun jisa xi ħaġa bħal dik biss ikollok minn barra tidher. Ġifieri pulita żgħira. Pulita żgħira ma tellef xejn. U laqqas ħanejtek l-aerodynamics tal-helmet mhix ħattelfek m'intix ħadd tisma' is-sound tagħha. Mela, x'għandha tajjeb? Mela dawn edin li tista' taqbad mar-rider għal mal-passenger. Ifhem li tagħmel tmur touring, tagħmel 8 sigħat fuq mutur is-suq, tgħid kelma. Tista' forsi tagħmilha off, jekk idejqek ta' warajk tista' tagħmilha off, naħseb taf għal xi xed ngħid. Interessanti dik. Però tista' tgħid kelma wkoll. Tista' wkoll tgħid kelma ma' minn rider għal rider. Ġifieri xi ħadd għaddej fuq mutur ieħor? Fuq mutur ieħor żewġ ħbieb jien għamilta kemm il-darba, milniex ħafna sifirt mal-ħabib tiegħi, okej, u li tħaqna ġol helmet ngħidu ċajt il-xulxin, imma thanks to this. Ma tiswix flus, tistgħu tixtruha minn kull imkien illum u vera gadget tajba. Issa, hemm waħda sofistikata, waħda iktar minn oħra, eżempju din taqbad ma' żewġ riders, in-next step taqbad ma' 6 riders, jiġifieri inti tista' tmorru grupp ta' 6, kulħadd irid ikollu l-Bluetooth u tista' toqgħod tgħid kelma kollha ma' xulxin. Tajjeb, jiġifieri jekk tgħid kelmint jismgħuk is-sitta, jekk pereżempju jisma' l-aħwa deħlin fil-pompa tal-petrol li jmiss. Eżatt, xi ħaġa li ma qatx, dawn tista' tipperjaħħa mal-mobile, hija xi ħaġa sabiħa jċempillek xi ħadd, tista' twieġbu minn ġol helmet. Jew inkella tista' tipperjaħ mal-GPS, hija xi ħaġa anzi ta' safety. L-int il-GPS jgħidlek in 500 meters trid tidħol hawn, allura ħajkelmek ukoll. Tista' wkoll tqabdu ma' MP3 player illi tista' toqgħod tisma' l-mużika. Jiġifieri dak kollox li hu Bluetooth tista' tipperjaħ ma' din il-gadget. U mbagħad għandek oħra aktar differenti.
L-oħra, l-iktar waħda sofistikata, id-differenza hija li hija gadget extra barra li jkollok il-komunikazzjoni minn mal-helmet li s-soltu inti biex tirrispondi xi ħaġa jew tbiddel xi channel kollox mill-helmet. Din tagħmel iktar faċli, din hija gadget li teħel mal-handlebar, mal-handlebar quddiemek li tagħmel iktar faċli bil-gloves li inti tista' tirrispondi it-telefon, tista' taqleb minn channel għal ieħor, tista' tbiddel il-mużika u dan tagħmel iktar faċli b'din quddiem. Milli toqgħod tafas Milli toqgħod tafas dawk il-buttuni żgħar li jkollok fuq il-helmet. Dik hija d-differenza. Ovvjament u bħala riders taqbad Taqbad 6 xorta waħda, jiġifieri tista' taqbad ma' wieħed, 2, 3. Ekku, l-aħħar inti titkellem fuq dak il-mic li kombinazzjoni din għandha wieħed. Għal-open face. Għal-open face. Għandek mic ieħor li jidħol minn ġewwa. U biex jekk tridu taraw, dawn huma il-headphones, speakers li inti tista' twaħħal man-naħa ta' ġewwa tal-helmet. U probabbilment huma high definition. Fil-fatt huma din l-uniku waħda li hija high definition. Tara kemm improvja jiena li għandina għadhom mono. Wasal tal-waħda. Tajjad biex jisemgħu. Wasal tal-waħda. Xi ħaġa li ma qatx li iwaslu sa 1200 meters, jiġri fuq kilometru minn rider għal rider. Antika tiegħi, wasal tal-waħda. Wasalt għal Christmas present. Grazzi Gordon. Thank you. Grazzi tal-li kontu magħna dak kollox għallum nintaqgħu il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.